F'attività oħra taħt it-tinda fil-lokalità ta' Birzebbuġa, il-Prim Ministru Joseph Muscat wera biċ-ċar kemm il-Moviment Laburista huwa kommess li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Dan b'differenza għal gvernijiet preċedenti. Fil-fatt irrefera għal 30 tonna ta' art f'Birzebbuġa li fjeser ikunu qed jitħawlu 8,000 siġra. L-istess art li taħt Gvern Nazzjonalista kienet identifikata bħala żona fejn fiha kien ser jitwessaq il-Freeport. Iverid dan kien il-post fejn ħatkunu qegħdin taraw minn ftit tax-xhur oħra is-siġar u post fejn tirrikreaw ruħkom. Fejn ħadd ieħor irid jagħmel il-krejnijiet u l-containers. Għal-residenti ta' Birzebbuġa, il-Prim Ministru spjega wkoll li ser toħroġ skema għal twieqi double glazing sabiex inaqsu l-istorbju tal-Freeport. Dan flimkien ma' pjan komprensiv għal promenade u twessieħ tal-bajja. Dwar l-ambjent il-Prim Ministru fakkar kif kien Gvern Laburista li biddel power station li taħdem bil-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass. Madankollu qal li dan mhux biżżejjed u għalhekk issa l-pass li jmiss huwa li naqilbu għal karozzi li jaħdmu bl-elettriku. U għalhekk il-karozzi ħankunu qegħdin nibdluhom ftit illi minflok karozzi li jkunu jaħdmu bil-fuel ikunu karozzi li jaħdmu bl-elettriku. Intant il-Ministru għall-Ambjent José Herrera fl-istess attività ħabbar li ser tiġi msaqfa parti minn triq reġjonali f'Santa Venera b'investiment ta' madwar 20 miljun euro. Huwa spjega li fuq il-parti msaqfa se jinbidel f'park u parkeġġ għal konvenjenza ta' residenti. Proġett massiċ li sa jsir li sa jqum fuq minn 20 miljun euro eventwalment huwa il-proġett li sa jsir ġewwa Santa Venera fejn Regional Road li taqsam Santa Venera fit-tnejn se tiġi mottija. L-idea hi li nattu dik il-parti kollha ta' Regional Road u nagħmluha park u taħt il-park ikollna wkoll parking. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.